Perla Tast twilet fl-1832 fin-naħa t'isfel ta' Franza u kien magħmed f'Alcide Vital. Sa minn meta kien żgħir huwa xtaq li jsir saċerdot. Iżda kien jibża li ma jkunx jistħoqlu vokazzjoni tant nobbli. Din l-idea ħaditlu moħħu tant li meta kien żagħżugħ qata' qalbu u mar jaħdem f'uffiċċju tat-taxxa. Huwa taras lil tfajla twajba Kattolika u ħajtu deret qiegħda tieħu bixra normali. Il-ġenituri tiegħu iżda ma qablux ma' tfajla u din il-ħaġa ġelitu jitlob ħafna dwar l-erusija tiegħu. Huwa talab lil Alla biex jurih x'għandu jagħmel għaliex hu xtaq li jwettaq ir-rieda ta' Alla. It-tweġiba ġiet kiesħa u bierda. It-tfajla mietet. Determinat li Alla kien qed isejjaħlu għas-saċerdozzju minkejja x-xejn tiegħu, huwa kompla l-istudji u fl-aħħar daħal fin-novizzjat Dominikan f'Levigny. Hawn huwa rċieva l-isem ta' Giovanni Giuseppi. Waqt li kien fid-dar tal-istudju f'San Maximin, Perla Tast kabbar fih devozzjoni kbira lejn Santa Maria Maddalena, patruna tal-Ordni Dominikan, u li kienet meqjuma ħafna hemmhekk. Huwa waħħal f'moħħu l-ħsieb li l-imħabba tista' tfejjaq l-akbar dnub u għażel lil Marija Maddalena bħala l-patruna speċjali tax-xogħol futur tiegħu għal il-Midinbin. Wara l-ordinazzjoni tiegħu fl-1863, Perla Tast kien assenjat għal missjoni f'Bordeaux. Sena wara ġie mibgħut għal dik li deret bħala missjoni bla użu, dik li jippridka lin-nisa f'ħabsin f'ħabs fil-qrib. Hawn huwa fassal l-irtir tiegħu dwar il-ħsieb li kien tant affaxxinah meta kien f'San Maximin. Dak li Marija Maddalena ħalset għal-dnuba permezz ta' mħabba akbar. Imħeġġeġ kif kien għal dan il-ħsieb, ra li dawk in-nisa xierfa kienu qegħdin jisimgħu bl-akbar attenzjoni. Fl-aħħar ġurnata tal-irtir huwa ra 340 minn fost 380 ħabsija jitilgħu jitqarbnu. La Tast fehem li dak li ħolhom huwa kien hemm komunità ta' nisa reliġjużi magħmula minn nisa li ħarġu mill-ħabs. Il-priġunieri ħadu pjaċir mhux ftit b'din l-idea, iżda l-Arċisqof ma kienx kuntent. Għal xi żmien La Tast reġa' ħasibha sew u tkellem ma' nies li kienu interessati fil-proġett. Ħaditlu ħafna żmien. Fl-aħħar nett l-ostakli kienu megħluba u kellu x-xorti jara l-ħolma tiegħu issir realtà. 3 sorijiet minn kongregazzjoni normali bdew jgħinuh fil-bidu u l-ewwel żewġ postulanti kienu milquwejn dakinhar stess li l-konvent infetaħ. Huma semmewh Betania biex jaqdu l-ħsieb ta' ħbiberija ma' Kristu. Perla Tast beda jaħdem biex jagħmel ir-regola u l-kostituzzjonijiet miktuba u approvati. Il-ħajja tas-sorijiet ta' Betania kienet mibnija fuq it-talb, jgħidu l-uffiċċju tal-Verġni mqazza fil-pubbliku, il-penitenza u x-xogħol komuni. Id-dar kienet tispikka fid-devozzjonijiet ma jaqtu xejn lejn Kristu u l-imħabba kbira biex waħda tpatti għall-iżbalji tagħha. Perla Tast kiteb lill-Papa u saħansitra offrilu ħajtu biex li San Giusepp jipproklamah bħala patrun universali tal-Knisja. Il-Papa qal lill-Majjistru Ġenerali li kien taħ litra li huwa rċieva aktar minn 500 ittra jitolbuh din il-ħaġa. Iżda Perla Tast biss offra ħajtu bħala ħlas. U għammiet fl-10 ta' Marzu 1869. Sena wara, San Giusepp kien iddikjarat patrun universali tal-Knisja. Ix-xogħol ta' La Tast għadu għaddej sal-lum permezz ta' sorijiet ta' Betania. Il-kostituzzjonijiet tal-ordni kienu ikkonfermati fl-1931. Fl-anniversarju tal-mewt tiegħu fl-1937 beda l-proċess biex jollu lil La Tast fuq l-artali. Il-Papa Benedittu XVI sejjaħlu bħala Apostlu tal-ħnina u Apostlu tal-ħsibijiet nhar it-3 ta' Ġunju 2012 waqt il-laqgħa dinjija tal-familji f'Milan. Fl-istess ħin ġewwa Besançon fix-xlokk ta' Franza
kienet qed issir il-beatifikazzjoni tal-Latast mid-delegat tal-Papa il-Kardinal Angelo Amato, il-prefett tal-Kongregazzjoni għal kawżi tal-Qaddisin. Jien maqud spiritwalment mal-ferħ tal-fidili miġbura f'Besanzon, stqarr il-Papa lil miġema f'Milan. Iċ-ċerimonja ewlenija tal-beatifikazzjoni saret fil-wesat tal-Wirjiet Mikropolis. Għal-beatifikazzjoni kienu preżenti bosta isqfijiet, ħafna membri tal-familja Dominikana fosthom il-Majjistru tal-Ordni li għamel l-omelija tal-Quddies. Kien hemm ukoll is-sorijiet tal-Kongregazzjoni ta' Betania li waqqaf Latast stess u mijiet ta' nies oħra minn diversi pajjiżi. Qalb l-ordni tal-predikaturi illum tfur bil-ferħ, qal il-Majjistru tal-Ordni, għax il-ħniena hija l-fus tal-ispiritwalità tiegħu.